Il-kap nazzjonalista Elix Borċi prefera jmur jiċċelebra l-festa tal-Fontana, anke jekk ġimgħa qabel flok attenda għall-ewwel ċerimonja statali illi kellu fir-rwol kostituzzjonali tiegħu ta' kap tal-Oppożizzjoni. Fil-fatt waqt li għal kommemorazzjoni ta' 7 Ġunju fil-Belt Valletta, il-ġimgħa filgħaxija bat lil Elix Perċi Kalaxxone. Borċi ftaħar li għala il-ġurnata fil-lokalità tal-Fontana, fejn ġie organizzat pre-feast rally għal-festa li għad trid tiġi ċelebrata ġimgħa oħra. Ironikament Robert Acquelina, perċimes fost l-estremisti li llum qed jerġgħu imexxu lil PN, tkaża li ċerimonja ta' 7 Ġunju saret jumejn qabel id-data propja biex skontu jiġi akkomodat il-Prim Ministru Robert Abela. Anke jekk il-Prim Ministru kien preżenti fil-Belt, bil-maqlub ta' Elix Borċi u l-eks deputat nazzjonalista Kerel Acquelina qal li ċerimonja l-ġimgħa filgħaxija saret b'nuqqas ta' rispett minn Robert Abela lejn l-4 vittmi Maltin li ċarċru demmhom fil-jum storiku tal-irvellijiet tal-1919. Il-Prim Ministru attenda ċerimonja fil-Belt, anke jekk ftit sigħat biss qabel kien fil-Montenegro għal summit Ewropew.